Is-sena 2017 għall-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji kienet waħda impenjattiva li fiha ġie rreġistrat tkabbir notevoli fl-operat u s-superviżjoni li twettaq. Dan għal settur li llum il-ġurnata jgħod għal 11% tal-ekonomija Maltija. Bżieda fl-aħħar 3 snin ta' 360 telgħu għal 2180 il-liċenzji maħruġa mill-MFSA. Ir-rapport annwali tal-Awtorità għas-sena li għaddiet juri kif l-2017 fisser fost l-oħrajn ir-reġistrazzjoni ta' kważi 5,300 kumpanija u 109 partnerships biex dawn ammontaw għal total ta' 48,503. Dan flimkien ma' 97 fond ta' investiment ġdid biex fondi ta' dawn f'pajjiżna fl-2017 telgħu għal valur net ta' 10.6 biljun euro, żieda ta' 7.8% fuq is-sena ta' qabel. Fl-istess sena, 106 kumpaniji ittrasferew l-operat tagħhom f'Malta. Is-sena li għaddiet fissret ukoll iktar minn 100 notifika regolatorja, 23 miżura amministrattiva jew penali u 83 ċirkolari mibgħuta lill-industrija. Il-kuntatt mal-pubbliku ma naqas. Minn barra li nħarġu 5 twissijiet lill-pubbliku kien hemm 1300 risposta għal talbiet bil-miktub. Il-kap eżekuttiv ġdid tal-Awtorità, Joseph Kuxkieri, spjega kif l-Awtorità investit ammont qawwi ta' riżorsi biex issaħħaħ il-proċess ta' due diligence kemm qabel kif ukoll wara l-ħruġ ta' liċenzji. Dan biex ikun żgurat li Malta tilħaq l-aspettattivi fuqha bħala ġurisdizzjoni rispettabbli. Tenna li bħala Awtorità iħarsu l-quddiem li jilqgħu opportunitajiet li jiġu minn teknoloġiji finanzjarji ġodda, blockchain u mezzi oħra ta' innovazzjoni diġitali.